Għal-ħabiba tal-Ministru Fern sabu 13,000 fix-xahar iżda l-ħaddiema tal-Air Malta ma sabux flus. Din ir-reazzjoni ġenerali li fl-aħħar sigħat iddominat il-medja soċjali fid-dawl tal-fatt li Carmen Chantar, ħabiba personali tad-Deputat Prim Ministru, tant li l-campaign manager tiegħu qed titħallas 13,000 euro fix-xahar bħala l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Madankollu ftit sigħat biss wara li kien żvelat dan il-kuntratt lussus u skandalus, il-ħaddiema tal-Air Malta kienu informati mill-Ministru tal-Finanzi Ħlajt Karwana li nofshom se jispiċċaw mingħajr impjieg għax il-linja nazzjonali tal-ajru imimlija bid-dejn. Iżda quddiem dan kollu, il-kabinett ta' Roberta Bela qed juri li jiġi jaqgħu jqum mill-ħaddiema Maltin u Awċin, f'dan il-każ il-ħaddiema tal-Air Malta, tant li għalihom ma sabx flus biex iżommu ix-xogħol tagħhom. Konferma ta' dan waslet mill-Ministru Aron Farrugia li mistoqsi direttament minn Net News dwar jekk jarax li hu ġust li l-ħabiba tal-Ministru qed tingħata 13,000 euro fix-xahar u għall-ħaddiema tal-Air Malta il-Gvern ma sabx l-istess flus u qabatu telaqlem wara li qalilna li se jaqaf hawn. Taqbel li di jingħatat 13,000 euro fix-xahar u l-ħaddiema tal-Air Malta ma tħoss flus. Diġà ġibtek. Ma uġibniex. Ma ġibtek. Taqbel. Taqbel ġifieri? Aw kemm mistoqsijiet? Taqbel jale. Fil-verità, mistoqsijak bħala Ministru jaqbilx mal-impjieg ta' Carmen Chantar, Aron Farrugia stqar li d-Deputat Prim Ministru qal biżżejjed dwar dan il-kuntratt. Bħala membru tal-Kabinett, taqbel mal-kuntratt ta' 13,000 euro ngħatat Carmen Chantar. Jidil li ġra wieġbu wkoll il-Ministru Fern u ma nix nżid miegħu. U minn hemm il-qudiem, il-Ministru baqa' jgħid li wieġeb biżżejjed qabel ma telaqlem. Taħseb li hija meritokrazija kif ingħatat il-kuntratt? Ġibtek. U taqbel li di jingħatat 13,000 euro fix-xahar u l-ħaddiema tal-Air Malta ma tħoss flus. Diġà ġibtek. Ma uġibniex. Ma ġibtek. Taqbel. Mistoqsijiet? Taqbel ġifieri? Aw kemm mistoqsijiet? Taqbel jale. Minnaħa tiegħu il-Ministru Jimborċ ukoll ħarab milli jikkummenta dwar il-kuntratt li ngħatat Carmen Chantar billi qal li joqgħod fuq dak li qalu Abela u Fern. Il-bieraħ tkellem dwar dan il-Prim Ministru u qiegħda wkoll imxandra fil-mezzi soċjali u diversi portals. Spjega illi fuq dan tkellem ukoll id-Deputat Prim Ministru u m'għandi xejn iktar xinżid ma li qalu t-tnejn li huma. Fl-aħħar leġislatura tiegħu Gvern Nazzjonalista kien beda proċess ta' ristrutturar fil-linja nazzjonali tal-ajru. Proċess li beda jħalli l-frott tiegħu tant li kien il-Gvern Laburista stess li kien qal li ħadd mill-ħaddiema tal-Air Malta ma kien se jitlef xogħlu. Madankollu taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari qed jibqgħu juru li jaqgħu jqumu mill-karba tal-ħaddiema li se jispiċċaw jitilfu xogħolhom. U dan meta kienu deċiżjonijiet żbaljati maħudin mill-Gvern Laburista stess li waslu lill-kumpanija fix-xifer. Fosthom l-impjieg ta' persuni qrib il-Partit Laburista bħal Karstanjo Navarra li ngħata kuntratt ta' 40,000 euro bis-suppost imexxi l-komunikazzjoni tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru.